Fl-2014, it-Tribunal tal-Bizzar irreġistra titjib la preċedent fl-effiċenza tiegħu, tant li għall-ewwel darba ir-rata ta' kawżi ġodda qabżet dik ta' kawżi pendenti. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Wien Bonnici f'konferenza dwar it-titjib reġistrat mill-istess tribunal fid-dawn tar-riforma mwettqa f'Settembru li għadda. Dan it-tribunal jilqa' kawżi b'talbiet sa 3494 euro. F'dan ir-rigward il-Ministru tenna l-importanza li jkollok tribunal effettiv f'ekonomija b'saħħitha li qed timxi il quddiem. Huwa importanti li meta il-familji u negozji jkollhom kwistjonijiet u jitlu fil-qrati il-kawżi qataw malajr. Inkella inutli li ġġib ix-xogħol, li ġġib l-investiment jekk inti ma jkollokx mod ta' kif meta jkollok kwistjoni tirriżolvija malajr. Rajna dan it-titjib notevoli l-ewwel darba fil-fema tiegħi fl-istorja riċenti ta' pajjiżna fejn għandna tribunal illi qed jaqta' iktar kawżi milli fil-fatt jidħlu. L-effiċenza ta' tribunal hija mkejla fuq tliet binarji stabiliti mit-tabella tal-valutazzjoni tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Propju iż-żmien li tieħu kawża biex tkun deċiża, ir-rata ta' kawżi deċiżi mqabla ma' kawżi ġodda u n-numru ta' kawżi pendenti. Ħarsa lejn iċ-ċifri uffiċjali turi li bejn 2012 u 2014 in-numru ta' kawżi pendenti naqsu b-232, il-kawżi deċiżi żdiedu b-36 fil-waqt li żmien tal-proċeduri quddiem it-Tribunal naqas b-93 jum. Tispikka wkoll ir-rata ta' kawżi deċiżi meta mqabla ma' dawk ġodda, fil-waqt li fl-2014 daħlu 854 każ ġdid, fl-istess perjodu it-Tribunal għata 1054 każ. Joan Battistino, uffiċjal responsabbli mit-titjib fl-effiċenza tal-qrati, fissret f'aktar dettall x'wassal għal dan il-progress. Apparti l-inizjattivi li ħa l-Ministeru, naħseb li huwa importanti li nikonoxxu r-rwol ta' kull parti li hemm fil-proċess ġudizzjarju fejn tħolta tribunal li kulħadd pulled in biex iżidu l-effiċenza. Li qed twassal din l-effiċenza da' titjib fl-effiċenza proprja huwa li n-numru ta' ġranet li qed idum biex inqata' każ naqset drastikament. U anka li n-numru ta' każijiet pendenti li għandna din blura qegħdin jitnaqsu wkoll. Dan it-titjib huwa biss frott ta' riforma minn sensiela ta' riformi li qed jollu s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna għall-aqwa livelli fl-Unjoni Ewropea.